Smijaj fl-istudio issa l-kandidat tal-Partit Nazzjonalista l-elezzjonijiet tal-Parlament Ewropew Norman Vella. Norman, grazzi ħafna li għajt l-istedina ta' Iswed fuq l-Abiet. L-ewwel darba bħala kandidat fl-istudio ta' Iswed fuq l-Abiet. L-aħħar intervista li kellna kont għaddi kif ħriġt minn dik il-burraxka li għamlet tant ħoss madwar il-pajjiż, issa ħan nitkellmu dwar ukoll hawnhekk inti. Mill-PBS, kont l-uniku programm inti l-istudentni li stajt nagħmel il-kawża tiegħi fil- Proprio in the early days, but il programma u spiċċajt jiena u t-tim tiegħi mill-PBS. X'fett illek li kontesta la elezzjoni ġenerali, u għaliex il-Partit Nazzjonalista? Mhux kwistjoni ta' biex xi ħaġa li tfett illek di, jiena ħaġa kull bniedem, kull ħadd jipprovi jagħmel xi ħaġa fil-ħajja li jħalli l-ambjent jew aħjar mill-li sabu. Min jagħmilulek fil-post tax-xogħol, minn fil-gażin tal-banda, minn jidħollok fil-kumitat. Min jagħmilha fil-politika, jiena kont qed nagħmilha fil-ġurnaliżmu li rrid ngħid li huwa kont ukoll diġà fil-politika huwa se jħollu dak il-Fort Estate. Qed nagħmilha fil-ġurnaliżmu ċirkustanzi ġew illi dan il-gvern derlu illi għandu item ħessrem dik il-karriera li kont bnejt. Mbagħad kif żviluppaw l-affarijiet jiena ma kontx ħankun attiv, però kien hemm diskussjonijiet mal-Partit Nazzjonalista kien hemm avviċinament matul is-sajf. Ftit wara li ħarġet l-aħbar fuq il-kulħadd li kien hemm dal-avviċinament, jiġifieri il-Partit Laburista kien jaf li hemm da diskussjonijiet, sar jaf x'imod jew ieħor. Ġimgħa wara kien hemm l-arrest. Nisu noqgħod nidħol fid-dettalji tal-istorja. Jiena wara dik l-esperjenza mill-ewwel dert li kelli naċċetta, dert quddiem kummissjoni. Ma għadniex nagħmluha pubblika, għax jiena kien hemm proċess li derqod din kommissjoni tagħmellek da. Kummissjoni interna tal-partit. Ekku tagħmellek da l-assessment biex tara inti kapaċi tkun kandidat. Ir-risposta kienet l-affermattiv u hawn jien illum kandidat għall-Partit Nazzjonalista. Kollu sew Norman, però għaddejt minn esperjenza tal-PBS u dak li ġara meta tela l-Partit Laburista fil-Gvern. Irrakkontajt il-laħat li għadda waqt id-dialogu tal-Partit Nazzjonalista fl-Islax dak li kien qallek Joseph Muscada kien arkab tal-oppożizzjoni. Għalkul daqqa li t-tina inti t-nejn taħt iċ-ċinturin. Mbagħad kien hemm l-inċident tal-airport fejn inti sfajt arrestat. Esperjenzi kollha, esperjenzi koroħ li ma tawgura lil ħadd jgħaddi minnhom. Però n-nies għandhom jivvutawlek għax inti kont vittma ta' dawk l-affarijiet ta' dawk iċ-ċirkostanzi li ġraw jew inkella għandhom jivvutawlek għaliex inti tista' toffri ħafna għandek x'toffri għal pajjiżna fil-Parlament Ewropew. Assolutament m'għandux jivvutawli għalhekk. Dawk l-esperjenzi jekk xejn juru l-determinazzjoni tiegħi, il-karattru tiegħi biex nibqa' nkun vuċi tiegħi innifsi u vuċi tan-nies. Jiena ngħidlek Frank, meta konna nagħmlu ġurnaliżmu anke intilu dak qed tagħmel, qed twassal tagħmel il-mistoqsijiet illi fl-aħħar mill-aħħar jagħmlu n-nies. Allura qed tkun vuċi tan-nies, qed tkun strument f'idejn in-nies. U l-politika diki, politika hija li tkun strument f'idejn in-nies. U jiena dak qiegħed noffri li nkun vuċi f'idejn in-nies. Sa jekk in-nies jaħsbu nistgħu nkun vuċi b'saħħitha għalihom, vuċi tajba għalihom jivvutaw li jekk le jivvutaw xi ħadd ieħor, ma ħajkun ġara xejn. Il-prinċipji ta' dan il-partit għal inqas dejjem hekk kienu huma prinċipji demokristjani, prinċipji demokristjani tal-Partit Nazzjonalista. Inti tidentifika lilek innifsek ma' dawn il-prinċipji? Ma naqbilx miegħek illi huma prinċipji demokristjani. Illum mhux illum biss, jiġifieri jiena niftakar intervista ma' Aleksander Kakija Żammit, ex-Ministru Nazzjonalista, fejn kien jgħid li Borċo Lovir kien jinsisti li mhux demokristjan. Jiena naħseb illi daw it-tikketti huma jiġu jmorru ma' żmien, jiena naħseb illi llum kif qegħdin illum, wieħed jistaqsi x'i tfisser kun nazzjonalist, kun parti minn Partit Nazzjonalista. Għax hekk il-kelma nazzjonalist il-konnotazzjonijiet li għandha żgur mhumiex tal-politika li ħaddan dan il-partit fl-aħħar snin. Ma tkun parti f'dan il-partit, tkun parti mill-Partit Nazzjonalista. X'i tfisser illum fl-2014? Urdun tuha wkoll sinifikati ġodda. Tifsiri ġodda għaliex hemm barra hemm ġenerazzjoni ġdida tiela, jiġifieri aħna għadna żgħar jien u inti, ma wkoll jarawna kbar, issa jien għandi 37 illum, meta kelli 20 nara xi ħadd ta' 37 bil-familja kont narah kbir. Tiela din il-ġenerazzjoni li rridu ntuha viżjoni, rridu neċitawha bil-ħsieb li tkun parti minn dan il-partit. U naħseb għandna nagħmlu ftit soul searching u għandna wkoll nħarsu l-qudiem nibdew nantiċipaw iż-żminijiet nagħtu soluzzjonijiet għal-futur u nagħtu sinifikati ġodda tal xi tfisser nazzjonali. Però
il-partit għandu l-valuri tiegħu, l-valuri li għadan, għajla ħares partit ma jkollux il-valuri tiegħu, li l-poġġi l-bnedem fiċ-ċentru tal-politika tiegħu. Imma allura il-valuri tiegħek x'inhu huma, kif tiddiskrivjhom, x'inhu dak li għamel lilek, fiex temmen inti, x'inhu huma l-prinċipji tiegħek? Le, jiena ovvjament nemmen fil-valur tal-bniedem fiċ-ċentru tal-politika. Il-bniedem hu minnu, l-bniedem sħiħ. Il-bniedem sħiħ bir-relazzjonijiet tiegħu, il-bniedem sħiħ bil-post tax-xogħol tiegħu, u naħseb li l-prijorità ta' kull politiku għandha tkun illi dejjem aħna għafimni, politika hija vuċi, hija poter, hija saħħa li tieħu d-deċiżjonijiet. U naħseb li dik is-saħħa għandek tużaw biex tgħin il-mill-inqas għandu saħħa. Biex tagħti vuċi li l-mill-inqas għandu vuċi, naħseb dak huwa r-rwol tal-politiku, biex tassew il-bniedem, aħna nitkellmu il-bniedem fiċ-ċentru tal-politika. Ħafna nies m'għandhom bżonn il-gvern, mhux m'għandhom bżonn il-gvern, kif ikun f'pajjiż fejn il-gvern qed jaħreq għandek bżonn gvern demokratiku. Bħan nipprovaw nagħmlu argument sempliċi. Ma għandek tkun fil-politika biex tagħti l-aħjar li dawk in-nies li iktar għandek bżonn. Norman, qegħdin niċċelebraw l-11-il anniversarju mid-dħul ta' Malta fl-Unjoni Ewropea. X'kienet il-pożizzjoni tiegħek dakinhar kif kont ivvutajt? Assolutament favur. Iva, votajt iva. Minn kien il-background tiegħek li inti ġej minn background li mhuwiex tradizzjonalment nazzjonalista? Background x'għandu x'jaqsam mal-Unjoni Ewropea. Aqqas ħaqqas il-Partit Laburista mhu ġej minn background li huwa kontra l-Unjoni Ewropea, anzi pjuttost dik iż-żmien President tal-Kummissjoni Ewropea kien ċertu wieħed jismu Romano Prodi li kien. Qed insaqsik din il-mistoqsija għax mhuwa l-ebda sigret li inti bdejt il-karriera anke ġurnalistika tiegħek fil-medja tal-General Workers Union passat li huwa tradizzjonalment pjuttost wieħed laburista llum hija inti kandidat tal-Partit Nazzjonalista. Għalhekk qed nagħmellek din il-mistoqsija x'waslek biex inti minn background li kien tradizzjonalment wieħed laburista f'midja tal-General Workers Union ġurnalista l-Orizzont illum hija tawnek bel-qiegħda fisem, kandidat fisem il-Partit Nazzjonalista. X'kienet ir-raġuni għalfejn wasalt hemm? Bdejt mill-vot tiegħi għall-Unjoni Ewropea. Dak kien turning point importanti ħafna. U rrid ngħid li kien insult għall-intelligenza tan-nies l-argumenti li kien qed ipoġġi l-Partit Laburista dak iż-żmien li jiena ma stajtx naċċettahom. Tiddefinixxi dak il-mument li kien l-aktar mument jew wieħed mill-aktar mumenti importanti biex inti tibda tersa iktar viċin il-politika ta' Partit Nazzjonalista. Kien dak il-moment li wassalni biex nivvota li Partit Nazzjonalista. U mhux biss għad-detrim għax il-Partit Laburista kien qed iġib ruħu kif kien qed iġib ruħu dak iż-żmien, imma wkoll għax kienet viżjoni, jiġifier meta konna qed nitkellmu fuq li ninsieħbu fl-Unjoni Ewropea, ma konniex qed nitkellmu biss fuq il-5 snin li ġejjin, konna qed nitkellmu fuq it-tfal tagħna, it-tfal li doqgħas twieldu, fuq hekk konna qegħdin nitkellmu. U l-Partit Laburista dak iż-żmien riet iċaħħad Rriti ċaħħad dan il-futur l-ġenerazzjoni li kienu għadhom għas twieldu. Ħan jihdok mela ftit iktar lura, inti publikament kont għadt li fis-96 kont ivvutajt lil Partit Laburista minkejja li kien hemm Partit Nazzjonalista fil-gvern wara żmien li dal-pajjiż għadha mumenti daqstan diffiċli l-elezzjoni tal-87 imrubuħar mill-Partit Nazzjonalista, l-elezzjoni tal-92 meta l-Partit Nazzjonalista kien illiberalizza suq u ġab l-ekonomija b'saħħitha, però inti kont ivvutajt lill-Labour Party dak iż-żmien, x'kienet ir-raġuni? Nisab anke, inti kuk kellek vot, konti vota l-Labour Party. L-background laburista jena. Ux vera. U l-Europa u kol kienet jena. Pero għatma kelli vota, allora għatma votajt il-Partit Laburista. Inti kellek u votajt Labour. Meġi meta l-Partit Laburista jiftaħar kem għandu switchers u kem resku leħ, ġuri, daw għedin f'kull naħa tal-ambjent politiku. Għanajda fil-96, daw għagħa, kont għad nizar kont zazuħ, xieraċ minn background kifet inti laburista, u rritnajt, illi il-Partit Laburista dak iż-żmien, ma kien għamel rivoluzzjoni għal frezzant fil-Partit Laburista, ġveri jina niftakar konżajt. Pero niftakar fil-92, mek l-limmiġ li kien ikollok tal-Partit Laburista, ġol maċina, partit antik, partit mimli nies b'elementi violenti, ċertu tip ta' guffaġni, meta sar li mexxej għal frezzant, abbandan il-partit u trasformaħ. Kwartieri ġodda, moderni, stazzjon ta' kien diġa beda kien l-ewwel stazzjon ta' radio, stazzjon ta' television, Partit Nazzjonista lanqas kellu stazzjon ta' television. Kellek l-Alfred San ġdid ġej minn Harvard, Giorgia Bela, nsaq ftakru, Giorgia Bela kien deputat mexxej tal-partit, George Vella wkoll, kampanja m'għandniex xi ngħidu, u wkoll kien hemm l-iktar ħaġa importanti distak totali minn ċertu elementi tal-passat violenti tal-Partit Laburista.
U wkoll il-Partit Nazzjonalista li kien forsi beda jgħajja fil-gvern, beda juri ċertu sinjali. U ir-rebħa, ma konċ waħdi ġifieri, ġara rebħet l-elezzjoni mill-Partit Laburista. Ma tantx dawn fil-gvern, għax meta tibni politika fuq l-immaġni hekk jiġri, ma tantx iddun fil-gvern u ħafna jgħidu min tof niżlu l-gvern, jiena ngħid mhux min tof niżlu l-gvern, min tof wassal il-gvern. Kont taqbel mal-pożizzjoni kien ħalperet minn tof dak iż-żmien? Fuq il-kontijiet ta' dawlu l-ilma fuq il-miżuri antisoċjali qed jieħu l-gvern iva. Fuq kif waqqa l-gvern fuq kwistjoni, però naħseb ma kienx dik il-kwistjoni. Ma naħsebx li dak huwa mod kif taġixxi meta tkun fuq bħala parti minn tim, ma naħsebx li minn tof kien iħossu parti minn dak it-tim. Seta' għamel kif għamel lin ospiteri li wara ħames xhur għax infakru tek tiftakar dak iż-żmien wara ħames xhur. Ir-reżenja u xorta baqa fil-parlament mar bħala backbencher u baqa jivvota mal-gvern u żamm il-gvern bdej. Però mnalla ġara hekk. Jiena naħseb illi kieku ironikament, kieku ma kienx hemm il-break bejn 96 u 98 ta' gvern Laburista, li kien jiġri probabbilment kien illi kieku baqa l-Partit Nazzjonista fil-gvern kien jagħmel 5 snin minn 96 sa 2001, konna naslu fuq l-għadba tal-Unjoni Ewropea. U kien ikun imbagħad jirbaħ il-Partit Laburista u jtellifna dik il-viżjoni. Mentre fil-verità jista' jkun li kienet provvidenza dawk it-22 xahar biex pajjiżna eventwalment daħal fl-Unjoni Ewropea. Dawn kollha spekulazzjonijiet. Imma jista' jkun. Però ħa ngħidlek. Xejn ma jiġri għal xejn. Jiena dejjem ngħid li l-poplu dejjem ikollu raġun u kull ma jiġri jingħata jiġri mbagħad wara li għadi. Ittieħ kuntest storiku li kollox jibda jagħmel sens. Norman, ħalla għamlu waqfa qasira ħafna biex imorru għall-bulettin tal-aħbarijiet meta niġu lura se nkomplu d-diskussjoni. Nilakom għattini parti tal-programm ismet fuq l-abjad miegħi fl-istudio u l-kandidat tal-Partit Nazzjonalista tal-elezzjonijiet tal-Parlament Ewropew Norman Vella. Norman, sissa tkellimna dwar ħadtek daqsxejn il-bot mhux ħażin. Il-bidu tiegħek fuq il-bieraħ, però ħanibdew ġejjin ftit biex imbagħad inkun nistgħu nitkellmu fuq illum u iktar tard naturalment nitkellmu fuq għadha x'dak huwa l-aktar importanti. Meta Joseph Muscat kien sar kap mexxej tal-Partit Laburista, inti kont ġurnalista mal-programm Xarabank. U glilek kien qallek inti jekk nista' żbaljat kont l-ewwel ħadd li mort intervistaw, lilek kien qallek lilek qatt iridu nerġgħu narawk mal-Partit Laburista x'għandek. Li fallit bil-kbir, ma rnex xiru jikkonvinċik assolutament xejn Joseph. Jiena ma kellix għalfejn imur fl-ebda dar, ħanagħmluha ċara. Jiena kont naħdem bħala ġurnalist, jiena kelli f'moħħi li nagħmel karriera bħala ġurnalist, bqajt naħdem taf inti insomma kif kont naħdem gas down dik is-sabuha dal-kelma. U bqajt naħdem dik il-karriera kien 2009 li ħadd. Jiena track record tiegħi huwa. Mhux dik kollha ħafna kritika fuq track record tiegħi huwa li jiena qatt ma qlajt libell u qatt minkejja li għamilt programm kuljum. 200 program f'disa xhur, ħafna minnhom qabb f'kampanja l-fleqqa kampanja elettorali, mhux qatt ma tlift il-ment quddiem l-awtorità tax-xandir, qatt ħadd mal-menta fuq xi tip ta' żbilanċ li seta' kien hemm quddiem l-awtorità tax-xandir. U jiena xogħol tiegħi dejjem użajtu. Biex nagħti vuċi n-nies, jiġifieri anke meta kont f'Xara Bank dejjem kont nara li jien naf kelli r-rokna b'lakantu neri, dejjem kont tkun vuċi tan-nies. Jiġifieri dak dejjem kien xogħol u meta kien jistedin Lorenz Gonzi biex nagħmlu intervisti anke fuq stadina tal-partit, jiġifieri taħt it-tinda tal-partit. Ukoll hemmhekk kont immur u ma kienx ukoll l-iskript, kont instaqsi dak li jidher li kelli nistaqsi wkoll hemmhekk kont ħielet. Nikkonferma dan. Tikkonferma x'inti kont hekk, nixfittxu formazzjoni. Joseph Muscat qatt ma intervistajt u jiena għandi track record li f'da snin kollha qatt ma intervistajt. Qatt ma ġejt mistieden biex nintervista. Le, mhux il-Joseph interessanti li intervistajt il-karigi kollha tal-pajjiż. Presidenti, Prim Ministri, Ministri, kollha. Però kap tal-Oppożizzjoni qatt ma intervistajt. Imma imma fil-każ ta' Joseph Muscat qatt ma laqgħa l-istedina lura li jiġi fil-programm. Ma laqgħa l-istedina li jkun intervistat minn. Għaliex jafu. Norman, inti persuna outspoken ħafna, fis-sens li
tażaqek fommu kif jgħidu bil-Malti. U allura meta kien hawn f'dal pajjiż hux importanti ħafna qed nirreferi għal issue dwar id-divorzju, inti kont għamilt il-pożizzjoni tiegħek ċara ħafna, l-pożizzjoni ta' favur id-dħul tad-divorzju f'pajjiżna. Meta tħares lura l-pożizzjoni li kien ħall-Partit Nazzjonalista dak iż-żmien, jew min jgħid li dik kienet il-bidu jew jekk mhux il-bidu kienet raġuni jew lenija għal fejn imbagħad il-Partit Nazzjonalista kompla urtal ħafna nies u ġab ir-riżultat elettorali li ġab illum. Kif tħares liha dak iż-żmien inti l-pożizzjoni li kont ħadd li ma kontx to be fair inti parti mill-Partit Nazzjonalista dak iż-żmien, però l-pożizzjoni li kien ħall-partit dak iż-żmien kienet deċiżjoni għalija minkejja il-riżultat li mbagħad ġi wara, kellu jaħdem mod ieħor Lorenz Gonzi dak iż-żmien, kellu jivvota kontra minn kelli l-poplu vota favur fir-referendum. Jiena naħseb illi r-risposta tiegħek da fil-mistoqsija tiegħek lejn ma ovvjament ma stajx naqbel mal-pożizzjoni li ħall-Partit Nazzjonalista x'inhi l-pożizzjoni tiegħek kienet waħda differenti, però ma nara xejn ħażin li jkun hemm nuqqas taqbil. Alla ħares issa nibdew insiktu l-vuċijiet, jiġifieri jiena nemmen fil-libertà. Li wieħed jiddeċiedi. U nispera li ħadd ma jkun ħadd ma jiġi f'sitwazzjoni ta' biża' li jesprimi dak li jemmen fih għax inkella, però jiena ovvjament ma kontx naqbel. U għajmu għal rekord ktibt ukoll illi naħseb illi Lorenz Gonzi għamel żball meta mar fil-Parlament u vvota kontra dak illi ivvotat il-maġġoranza tal-poplu. Naħseb illi kien żball mhux bħala deputat parlamentari, bħala deputat parlamentari li kien hemm free vote u wieħed setgħu jesprimi ruħu ma kont nara xejn ħażin. Imma nemmen illi bħala Prim Ministru u anke l-Ministru tal-Gabinett bħala gabinett illi qed huma l-Istat, ma naħseb kien żball kbir illi ma mxewx mal-linja tal-poplu. Kien żball illi għamel ukoll għall-frezzant aktar kmieq qabel meta votajna favur l-sħubija fl-Unjoni Ewropea u d-deputati kollha tal-Partit Laburista. Għax ma ninsewx ta' deputati kollha tal-Partit Laburista. Anka fuq parir ta' Joseph Muscat li kiteb his own record kiteb fil-ġurnali ivvotaw kontra it-trattat ta' sħubija fl-Unjoni Ewropea fil-Parlament minkejja vot f'referendum u vot f'elezzjoni. Ġifieri Lorenz Gonzi ma kienet jagħmel xejn ġdid, jiena soqgħod nikkun jiena qed ngħid jiena ma kontx nagħmel l-istess, ma qbilx miegħu dakinhar. X'il pożizzjoni tiegħek fuq l-Unjoni Ċivili, liġi tal-Unjoni Ċivili li dal-waqt issa tidħol fis-seħħ u x'in il-pożizzjoni tiegħek dwar l-adozzjoni ta' tfal minn koppji tal-istess sess? Allora, dan huwa suġġett delikat ħafna. Jiena pożizzjoni tiegħi dejjem kienet illi dritt koppji tal-istess sess għandhom ikunu rikonoxxuti. Issa żwieġ u x'Unjoni Ċivili għandhom ikunu rikonoxxuti u għandhom ikunu mogħtija drittijiet illi bihom ma jkunux diskriminati. Naħseb hija pożizzjoni ċara ħafna. Issa, fuq l-adozzjoni mhuwiex dritt tal-koppji tal-koppji eterosesswali, u bl-istess mod m'għandux ikun dritt għall-koppji tal-istess sess. Però jiena ma rridx noqgħod naħrab lek il-mistoqsija, dik hawn ma nagħmilhiex jiena. Jiġifieri faċli naqafgħu, però ma nieqafxgħu. Qabel l-elezzjoni, Lorenz Gonzi on record bħala parti mill-kampanja elettorali kien jgħid illi fuq l-adozzjoni għandu jsir dejjem dak li huwa fl-aħjar interess ta' tfal. Naqblu. X'hekk? Dadu bieda ġej. Kien jiena. Sa biex isir dak li huwa fl-aħjar interess ta' tfal, ovvjament kulħadd irid ikun jista' japplika. Sewwa, qed ikun hemm aċċess. Jekk inti diġà ma tistax tapplika, kif ħankun naf jekk hux l-aħjar interess ta' tfal li jkunu miegħek? Allura jiena ma nistax b'dik il-politika mbagħad immur kontra liġi li tajt isma' jista' japplika kulħadd. Imma mhux qed tkun ċar biżejjed moħħek. Il-mistoqsija faċli ħafna jekk intix favur l-Unjoni Ċivili jekk intix favur l-adozzjoni ta' tfal minn koppja tal-istess sess. 100%. U l-adozzjoni? L-adozzjoni kulħadd għandu jkollu dritt japplika illum pereżempju tista' tapplika jekk tkun single. Naqblu? Ma tistax tapplika ma bħala koppja. Iva. Kulħadd għandu dritt japplika u mbagħad titieħed id-deċiżjoni fl-interess ta' tfal. U jekk id-deċiżjoni l-aħjar interess ta' tfal ikun li jkun ma' koppja gej, ikun ma' koppja gej. U hemm raġunijiet, ħa nispjegax dan għalhekk hu xejn delikat. Jiġifieri inti għandek sitwazzjonijiet fl-adozzjoni fejn mhux ħanadottaw tfal li mhumiex tagħna, fejn għandek koppja gej. U waħda mill-koppji mill-partners għandha tfal tagħha daw naturali. L-iskop illi il-partner tagħha tadotta dik it-tifla dak it-tifel huwa illi jekk tiġi nieqsa din l-omm sewwa ma tibdilx l-ambjent familjari li kun ilha fih 10-15-il sena.
imma tkun tista' tibqa' mal-om naturali tagħha. Jiġri għalhekk imbagħad wieħed irid jara l-aħjar interess tat-tfal, għax imbagħad hemmhekk tista' tqum diskussjoni imma l-aħjar interess ta' dit-tifla huwa li jibqa' mal-partner ta' dilhom li mietet, jew li tmur mal-missier naturali li forsi kien jieħu ħsiebha wkoll f'dawk iż-żmien. Għalhekk kull każ għalih, imma biex niddeċiedu dawn il-każijiet, irid ikun hemm aċċess, irid ikun hemm mod kif tista' tapplika. Mhux kif qiegħda llum illi mill-ewwel. Mill-ewwel a priori għalqulek il-bib fuċċek. Waħda minn ċara biżżejjed ir-risposta. Mhux għalija trid tkun ċara ma l-istedi li segwu dan il-programm. Il-dekriminalizzazzjoni ta' droga kienet qed mis-suġġetti li semma l-Prim Ministru xuri ilu mbagħad però dondu biex inkun qed kollox għala darba meta kien qed jitkellem fid-diskors tiegħu dwar il-budget qal li l-pjan ta' dan il-Gvern huwa li matul din is-sena allura s-sena li tħallna fiha l-2014 il-Gvern jersaq biex ikun hemm dekriminalizzazzjoni ta' ċerta tipi ta' droga meta tnejn dekriminalizzazzjoni fis-sens li n-nies ma jmurx il-ħabs għax kellna każijiet notorji wkoll ħana ta' nies li marru snin twal il-ħabs minħabba l-użu ta' ċerta droga fosthom pereżempju il-ħaxixa kif isibuha, però bgħad donnu telaq kompletament ma smajna xejn iktar minn dak inħarlaw. X'il-pożizzjoni tiegħek dwar dan is-suġġett? Pożizzjoni noqgħod ħafna iktar fuq nies esperti li huma fis-suġġett. Però qed nagħmel xi ħaġa ċara meta niddiskutu d-dekriminalizzazzjoni fuq possess għall-użu personali. Hekk qed ngħidu. L-ikbar problema li hemm huwa meta jeħlu fuq traffikar. Għax jeħlu snin twal u ħafna drabi jiġri illi min jagħmel użu mid-drogi, min jagħmel użu mid-drogi u mhuwiex sinjur. Umma mhux sinjur, ħafna drabi jitraffika wkoll. Jitraffika mhux għax ikun baruni ta' jitraffika għax jixtri ammont ibih minnu biex ikun jista' jsostni l-ħebit tiegħu. Jiġifieri hemm linja fina bejn traffikar, bejn x'inhu traffikar u x'inhu illi spiss tinqabes u sfortunatament ikun hemm minnu vittma u jeħel ammont illi mhux. Jiġifieri anke hawnhekk irdu kull każ għalih irridu niddiskutu. Però żgur minnu vittma ta' droga għandu bżonn lajnuna. Għandu bżonn lajnuna biex joħroġ mill-vizzju. U għandu bżonn lajnuna bil-fors irid jieħu lajnuna x'inkella ħafna drabi nużaw il-ħabs aħna, nużaw il-kastik, sempliċement biex nagħtu kastik. U dan jagħmel ħsara lil persuna li tmur il-ħabs. U jagħmel ħsara wkoll lill-vittma. U mhux lill-vittma li jkun sar vittma, anke lill-vittmi ġodda. Għax jekk inti tmur il-ħabs u toħroġ mill-ħabs. Għar mill-li kont, se tagħmel vittma oħra, se terġa' tmur tisraq, se terġa' tmur tieħu droga, se terġa' tagħmel il-crime, mhux hekk. Iva, kollox sew, però l-għad titkellem fuq il-ħabs, inti l-lum kandidat ta' partit politiku li biex nġiblek eżempju dwar il-ħabs u jekk il-ħabs hijiex l-aħjar soluzzjoni, nirreferik pereżempju għal kontroversi li għamet dwar it-tixħim fil-każ tal-smart meters. Il-Partit Nazzjonalista qed jgħid li l-Gvern m'għandu xi ħol attaġġiment illi ħalli jaħfer il-min xaħam, qed jgħid li għandha ssir ġustizzja ma' kulħadd kemm ma' dawk li xaħmu, però wkoll dawk li xaħmu. F'kelma waħda qed jgħid li dawk li xaħmu għandhom jitres qorqorti wkoll jekk jitres qorqorti jinstabu ħatja dawn għandhom jeħlu l-ħabs. Taqbel magħha inti dik il-pożizzjoni. M'hemmx dubju illi min jagħmel krajm irid jiġi investigat. Dik-każ tal-smart meters għandna nsu diktat mill-Prim Ministru. Illi l-Kummissarju tal-Pulizija ddeċida illi qasbis jinvestiga krajm ta' korruzzjoni. Issa għandna każ ta' korruzzjoni qasbis qed jiġi investigat. Aħna mhux qed ngħidu daw kollha jdu jmorru l-ħabs. Mhux hekk qed ngħidu isma' għandu dittieħed għax inkella nkun qed nagħmlu bħal Prim Ministru. Però jinstabu ħatja għax aktarx li. Issa jekk hemm proċess ħin irdu jiġu investigati, jinstabu l-provi. Sewwa imorru l-qorti. Dawk il-provi daw in-nies ikollhom difiża quddiem il-qorti. Sewwa jinstabu ħatja. U jinstabu ħatja mhux bil-fors teħel il-ħabs, tista' teħel il-ħabs, tista' teħel il-multa, tista' teħel sentenza sospiża. Ġifieri skont il-gravità wkoll tal-att tal-korruzzjoni, sa ma nibdew kollox niddrammatizzaw b'dak il-mod, imma żgur għandna ħallu l-istituzzjonijiet tal-pajjiż jaħdmu. Għax inkella spiċċat id-demokrazija, spiċċat ir-rule of law. L-istituzzjonijiet tal-pajjiż għandhom jitħallew jaħdmu skont il-liġijiet tal-pajjiż. Mhux hekk qed isir f'dan il-każ. Norman, jekk inti tkun eletto membru tal-Parlament Ewropew, huwa fatt magħruf li membru parlamentari Ewropew ukoll salarju tajjeb ħafna. Iħajrek dan is-salarju lilek. Jiena naħseb li d-diskussjoni għandha tkun mhux fuq is-salarju. Is-salarji tajbin, is-salarji tajbin, jalla jkun hawn iktar salarji tajbin. Iva salarju tajjeb ħafna. Ekku, salarju tajjeb. Għax kollox relattiv, skont ma xiex qablu. Fimni salarju li għandu ftit nies,
Huwa salarju tajjeb, naturalment, tista' timpjega uffiċċju, ara ħanajdlek, hemm salarju tajjeb hekk. Però naħseb id-diskussjoni li għandna nagħmlu bħala politiċi mhijiex dwar dan, x'nek nkunu qegħdin. Naqbel 100% però minn fuq salarji l-baxxi. Però hija fil-prekarja fuq minn m'għandux salarju. Però mill-banda l-oħra n-nies li qegħdin fuq salarji baxxa ħafna jistgħu jakkużaw lin-nies bħalek li qegħdin kulla kemm intom mhux li nek biss li qed tikkandidaw għall-elezzjoni tal-Parlament Ewropew li jiskom qed tirkbu fuq dan il-gravy train li jekk tiġi għalhekk tiġi tajba ħafna x'ikollok salarju tajjeb ħafna. Sitta min-nies se jirkbu fuq jekk gravy train, sitta min-nies se jitilhom. X'beħsib hekk tagħmel? Nitla jien, titla inti, jitla lieħor. Ħajtilhom sitta min-nies. X'beħsib hekk tagħmel differenti forsi minn dak li sar s'issa jekk inti tkun membru tal-Parlament Ewropew. X'approach beħsib hekk tieħu? X'se jkunu dawk l-oqsma li inti beħsib hekk taħdem fihom? Dak jekk ngħid li ħanagħmel xi ħaġa differenti at the stage. Ħanagħmel differenti ovvjament l-input tiegħu differenti minn ta' oħrajn, però naħseb inkun preżuntu sa hemm nies wieħed irid jagħmel iktar esperjenza, jiġifieri meta tidħol f'xi ħaġa ġdida, trid issib saqajk, tikseb l-esperjenza, però żgur dak li se nibqa' nagħmel, se nibqa' nagħmel dak li dejjem għamiltu nsaħħu. Għax ovvjament ikolli pożizzjoni politika fejn nista' nsaħħu. Inwassal il-vuċi tan-nies, il-bżonnijiet, l-aspirazzjonijiet tan-nies, dik hija l-vuċi tan-nies. Fl-ogħla istituzzjonijiet, anka lokalment. Jiena li żgur ma x'ħanagħmel hija li nitlaq għall-Parlament Ewropew u ma nkunx vuċi għaw Malta. Għax jekk in-nies ikollhom bżonn li jeleġew għandhom bżonn ikun vuċi għalihom għaw Malta, irid ikun vuċi għalihom għaw Malta wkoll. Sewwa anka fih dan il-Partit Nazzjonalista stess. Jiġifieri meta għandek gruppi li qed jgħidu isma' ma għalfejn il-Partit Nazzjonalista ħaj jieħu dik id-deċiżjoni. Jiena anke għal dawk irid ikun vuċi għalihom. Ma tagħmlu jkun vuċi għal dawk li jridu nivuċi qudiem il-Gvern u vuċi wkoll fil-Parlament Ewropew. L-iktar oqsma li se nixtieq naħdem fuq għamex dan taf kif taħdem is-sistema inti. Jibgħat għalek il-Prim Ministru, jiftiehem mal-partit tal-Oppożizzjoni li ma' kumitati se jpoġġu fuq insomma, ma nqogħdux indejqu n-nies bla affarijiet. Però l-iktar oqsma li nixtieq naħdem dejjem jekk il-partit ikollu pjaċir huma l-oqsma l-qasam tal-impjiegi. Jien naħseb hemmhekk hemm sfidi kbar. Fl-aħħar mill-aħħar il-futur ta' dan il-pajjiż jiddependi fuq dan il-qasam u huwa wkoll il-pet subject tiegħi li studjajt meta kont żgħid billu qatt mużajtu speċi imbagħad komplejt fil-ġurnaliżmu. Normin, meta inti kont titmexxi il-programm popolari li kellek fuq l-istazzjon nazzjonali, kien ikollok esponenti dak iż-żmien ukoll tal-Oppożizzjoni, dak iż-żmien l-Oppożizzjoni Laburista, u meta kienu jikkritikaw lil gvern pereżempju dwar il-qasam tax-xogħol jew dwar il-qasam tas-saħħa ma nifhom kif titfuq il-qasam tax-xogħol. Inti bir-raġun kollha ta' ġurnalist tajjeb ħafna, ta' preżentatur tajjeb ħafna li inti kont tgħidilhom immassatina l-eżempju, għidilna x'inhi x'qed inti proponi, x'inhi l-politika tagħkom. Mhux tikkritikaw, għidilna xi rispondini. Qiegħed f'dan il-programm, għidli x'inhi l-politika tagħkom dwar ix-xogħol. Issa inti llum qiegħed kandidat tal-Partit Nazzjonalista qiegħed fil-politika sejed fuq in-naħa l-oħra u qiegħed hawnhekk quddiem u se jiena nsaqsik din il-mistoqsija u ngħidlek inti wieħed minn dawk li tikkritika dan il-gvern u għamiltanka reċentament f'diversi okkażjoni pubbliċi li kellek illi mhux qed joħloq biżejjed xogħol f'pajjiżna li l-qatt qiegħed jiżdied, mhux qed tivvinta ħinti ta' vera x'hekk qed jgħidu qed tgħid l-istatistika. Però għaliex il-Partit Nazzjonalista mhuwiex qiegħed jgħid xi jagħmel differenti. Għaliex il-Partit Nazzjonalista min jgħid qiegħed ħansaqsik il-mistoqsija, ma tibgħu tirrispondi. Ħansaqsik il-mistoqsija. Hawn min jgħid li l-Partit Nazzjonalista qiegħed joqgħod komdu iktar jikkritika milli jgħid x'inhi l-politika tiegħu dwar ix-xogħol. Jena qed ngħidu anke li lesti ngħinu lill-gvern fil-politika tagħna dwar ix-xogħol. Jiġifieri anke semmejt qasam tas-saħħa li fuq is-saħħa għandna proposti konkreti aħna fuq il-qasam tax-xogħol. L-ewwel ħaġa għandha tkun priorità tal-gvern illi jaħdem biex iġib ix-xogħol lejn il-pajjiż minn hemm irid nitilqu. Għandha tkun priorità fil-ħidma tal-gvern. Aħna pereżempju il-gvern pereżempju kien hemm l-issju taċ-ċittadinanza ftaħni l-għajna kemm il-darba biex ma jagħmilx xi ħaġa li tista' tagħmel ħsara lill-immaġni ta' Malta barra minn Malta sewwa li tista' taffettma fl-aħħar mill-aħħar il-postijiet tax-xogħol. Aħna minna fil-Kunsill Ġenerali f'Novembru għandna chapter sħiħ iddedikata għax-xogħol bi proposti konkreti dwar x'jista' jsir għax-xogħol. Normin, wara kull elezzjoni li tilef il-Partit Nazzjonalista qal li se jkun qed jisma' n-nies, ħa jagħmel widnejh mal-art biex jisma' lin-nies. Għala fl-elezzjoni tal-Parlament Ewropew li għadda u ġiet elezzjoni ġenerali u l-Partit Nazzjonalista jitlef l-elezzjoni xorta waħda u jerġa' jgħid wara dik l-elezzjoni li se jkun qed jisma' n-nies u jpoġġu widnejh mal-art. Illum il-ġurnata, sena wara l-elezzjoni ġenerali, inti sodisfatt b'dak li qed tara s'issa, qiegħed tabilħaq jisma' l-Partit Nazzjonalista, qiegħed jifhem aħjar x'inhuma l-weġġa' tan-nies u jekk qed jifhem. X'qiegħed jagħmel dwarha?
Ħares ma fehmx, naħseb li messaġġ li waslu n-nies huwa li poġġew dan il-partit fl-oppożizzjoni. B'mod eklatanti, ġifieri b'mod b'saħħtu, ġifieri vuċi iktar minn hekk. Żgur ma tistax tkun. Kollha sew dak nafuq ma x'qed jagħmel il-partit. Qed immorru fid-djar, nisimgħu għaliex ġara dan, nisimgħu għaliex ġara dan, nisimgħu wkoll l-aspirazzjoni tal-għada x ma nistgħux nibqgħu nitkellmu biss fuq il-bieraħ għaliex li fna l-elezzjoni nqogħdu nibku fuq dak il-mitlu, fiex naraw ukoll kif se nibnu għal ħana mela ċara ta' ġifieri aħna mmorru fid-djar. U tisma' problemi li kien hemm fosthom xi ħaġa li dejjaqni ħafna illi kien hemm fil-gvern nazzjonalista xibka da' klientelizmu organizza, isa, għan msax li organizzata, minn deputati tal-oppozizjoni laburista, ġifieri tiltaqa' ma' nies fej kellhom bżonn xi ħaġa bidritt qed nitkellmu mhux pjaċir. Illi ma sabuwix fej kellhom isibuha bidritt. Sewwa fl-awtorità, fil-post, insomma, f'ħafna entitajiet. Marru għand deputat tal-oppożizzjoni laburista oħroġ il-ħaġeb dak id-dritt tagħna. Żgur m'għandux ikun dak il-mod. Però irrid ngħid ukoll illi m'għandniex nibbużaw il-politika tagħna fuq xibka ta' klijenti li ifhimni. Ikollok ħafna nies ikollhom raġuna x'ikun affarijiet żgħar li huma vera bidritt. Però mbagħad tisma' stejjer illi sfortunatament il-Partit Laburista rikeb fuqhom fej ikun hemm nies li m'għandhom raġun assolutament xejn u b'dak li jkunu jridu jkunu jafġu fuq ħadd ieħor fl-aħħar mill-aħħar. U l-Partit Laburista rikeb fuq din u flok għallhom isma' sewwa qed jagħmel il-Gvern Nazzjonalista rikeb fuq din u għeda u tela fil-gvern daw il-voti daw ħaj jisplodi f'wiċċu ta' the end of the day. Wieħed jistenna u jara, inti kont wieħed mill-kandidati tal-Partit Nazzjonalista li ftit ta' ġimgħa ilu kontu qegħdin tagħmlu l-house visits u kontu qegħdin tagħmlu l-house visits fin-naħa t'isfel ta' Malta b'mod partikolari fiż-żona ta' Birżeb Buġa. M'għandix dubi li meta dħaltu fid-djar tan-nies kien hemm ħafna l-gergru kont fuq it-tanker tal-gass li l-Partit Laburista beħseb il-Gvern Laburista beħseb jagħmel fil-bajja ta' Marsa Xlok. Kont wieħed minn dawk ġustament li qed tikkritika dan il-proġett tan-nies tan-naħa t'isfel għal ħajdejja ħafna lin-nies tan-naħa t'isfel ta' Malta. Però mill-banda l-oħra huwa l-istess partit li inti tiegħu llum kandidat li fil-gvern għamel diversi proġetti industriali propju f'dik il-parti tan-naħa t'isfel ta' Malta, kien il-Partit Nazzjonista fil-gvern li għamel il-Power Station, kien il-Partit Nazzjonista fil-gvern li kompla jiżviluppa il-proġett tal-Freeport ġewwa Birżeb Buġa. Allura kemm tħossok kredibbli llum tikkritika li l-gvern Laburista li jagħmel dal proġett meta l-Partit Nazzjonista fil-gvern tiġi għamel ħafna proġetti industriali fin-naħa t'isfel ta' Malta b'mod partikolari f'Birżeb Buġa u Marsa Xlok. Il-Partit Nazzjonista għamel ukoll proġetti ta' disbir fin-naħa t'isfel ta' Malta u biċu qoddim ngħid li kienu ftit wisq. Kienu ftit wisq biex jikkumpensaw għal proġetti li qed inti industrijali li saru. Ġifieri jiena ma konx parti minn dak il-gvern saru proġetti, ġifieri mur iż-żurriq ukoll in-naħa t'isfel ta' Malta. Toroq ġonna anke Birżeb Buġa Marsa Xlok, ġifieri promenata Marsa Xlok, ġifieri saru affarijiet. Ħalli niftehmu, ħalli ma nagħmlux kollox. Ġifieri u Birżeb Buġa wkoll biex ta' Waterpolo ma sarx minħabba raġunijiet li ma kellux kontroll fuqhom il-gvern. Però jiena naħseb li biex ipatti għal kif qed inti dak l-industrija kollha li tpoġġiet hemm isfel, naħseb li ma sarx biżejjed, le, kellu jsir ħafna iktar u nemmen li għandu jsir ħafna iktar għas-sawt għan-naħa t'isfel ta' Malta li huwa kif qed inti huwa industrializzat wis. Tanker saqsejtni? Fuq it-tanker tal-gass u inti għamil pozizjoni u pozizjoni voċifera kontra t-tanker tal-gass fil-bajja ta' Marsa Xlok. Ekk, xi tara wkoll l-utilità tat-tanker tal-gass, jiġifieri aħna se nagħlqu l-power station tal-Marsa, aħna bħala poplu Malti, il-gvern se jiftaħar li għalaq il-power station tal-Marsa li hija l-iktar l-ikbar sors ta' tniġġis fil-pajjiż. Di se tagħlaq mhux għax infetħet biex hemm it-tanker fil-bajja, l-tanker għadu mhux qiegħed hemm. Għadu qasbotxa ġebla mill-power station ġdida, di se tingħalaq għall-gvern nazzjonalista fondi Ewropej, fondi di dejjem ngħidha fondi Ewropej li l-Partit Laburista li għalih ma kenniex. Investa f'Power Station ġdida u investa wkoll fl-interconnector bejn Malta u Sqallija. Għalhekk se tingħalaq il-Power Station tal-Marsa li titfa' ħafna ħmiej fl-arja fin-naħa t'isfel ta' Malta. Issa il-Power Station tal-BWSA vera li l-heavy fuel oil jiena m'iniex persuna teknika ta' milli naqra. Il-heavy fuel oil li ħammeġ iktar mill-gas, m'hemmx dubju, l-esperti kollha jaqblu. Però huwa vera wkoll illi bdin power station inġdida x'inti mhux titfa' fil-magna li bħal karozza xoħroġ mill-magna, l-emissions li joħorġu minnha
Umma fil-konformi mal-limiti tal-Unjoni Ewropea. U l-limiti tal-Unjoni Ewropea mhumiex limiti li jiġifieri jaħna rridu nistaqsu għandna bżonn nagħmlu din l-investiment jew għandna mmorru għall-pipeline tal-gas għall-pipeline tal-gas illi u iktar long term u ma nafux dawn il-flus kollha ma nagħmlux dan it-tanker. Għax jidher li raġuni għall-flus, il-flus u t-timing, għax meta il-proposta kienet isma' ħorġu l-barra. Il-raġuni li nagħtajna konna li isma' nkella ddum iktar biex issir u tiġi tiswa iktar. Norman, din noqorbu li jitmim ta' dan il-programm, però tema suġġetti oħra li l-Partit Nazzjonalista u inti bħala kandidat tal-Parlament Ewropew f'isem il-Partit Nazzjonalista qed tikkritika huma pereżempju l-iskema taċ-ċittadinanza. Il-Gvern qed jgħid li se jdaħħal biljun euro minn din l-iskema taċ-ċittadinanza. U issa l-kemm il-Partit Nazzjonalista għadu ma ħax pożizzjoni definita, però donnu qed jagħmel sensiela ta' mistoqsijiet kif għandu kull dritt jagħmel hija l-bejħ ta' parti sostanzjali mill-Enem Malta lill-kumpanija tal-Gvern Ċiniż. Il-Gvern qed jgħid li hemmhekk ħajppompja 320 miljun euro. Mela biljun euro, 320 miljun. Miljun euro mhux flus daw. Min qed jara dan il-programm jibdejt imma daw il-flus mhux tajjeb jaħsu l-kontijiet. Se jpoġġieli l-flus fejn tax-xogħol, se jpoġġieli l-flus l-edukazzjoni tat-tfal tiegħi, se jkolli sistema tas-saħħa forsi aħjar biljun u mbagħad bi 320 miljun oħra. Għalfejn kif tista' tikkritikhom daw inti bħala kandidat tal-Partit Nazzjonalista li għandek daqshekk għall-qalbek il-qasam tax-xogħol u dak li huwa l-aktar fil-bżonn fil-pajjiż. Ħaġa rridu naraw l-opportunity cost tagħhom dawk. X'ħan itilfu biex nakkwistaw daw urid nara ġifieri qed irid jarek kemm ħajkun biljon u mhux biljon. Id-diskors inbidel ħafna ġifieri. Li hu żgur illi għax il-partit il-Gvern Laburista ma semax huwa li għaddejna lil pajjiżna minn erba' xhur sħaħ naqalgħu fil-gazzetti fil-medja internazzjonali kollha tad-dinja kollha. Issa fuq il-kwistjoni tal-Power Station, jiena wieħed irid jara eżatt x'inhu dan il-ftehim. Però jista' jkollna sitwazzjoni fejn wara dak l-investiment kollu li sar kif qed fl-interconnector u fil-Power Station anke l-Power Station parti mill-Power Station ġdida qed ħadd inbih il-kumpanija u l-Power Station li ħadd inbena wkoll se tkun tal-privati. Jiġifieri se jkollna sitwazzjoni fejn l-enerġija se tkun monopolju f'idejn il-privat. Sa dik hija ħaġa tajba, hija ħaġa li rriduha, hija ħaġa li ma rridux u qed irid jara sew fuqha. Norman, letterament l-aħħar mistoqsija, x'appoġġ qed issib mill-familja tiegħek f'din l-esperjenza f'din l-avventura tiegħek bħala kandidat f'elezzjoni ġenerali fuq skala nazzjonali. Li toħodlok ħafna ħin, qatta ħafna ħin il-barra mid-darġa b'għad teċissib mill-mara u mit-tifel tiegħek inti li qed għandek tifel żgħir. Tifel żgħir biex forsi jifhem, allura ma tantx jifhem u nnuqqas fid-dar iħossu, però ma ngħidu l-verità jiena qatt ma kontx wieħed illi inti ta' ħdimt miegħi ħafna meta konna nagħmlu programm ġifieri taf illi ix-xogħol meta nidħollu bis-serjetà u nidħollu b'ċerta determinazzjoni u naħseb qed irid ipprovajsi bilanċ bejn il-familja u x-xogħol. Ġifieri naħseb li kulħadd da jrid jagħmlu ta' mhux mingħajr fil-politika biss. Ġifieri meta mmur fid-djar niltaqa' ma' ħafna koppji speċjalment żgħażagħ, anke dawk li mhumiex żgħażagħ ta' illi mmorru minn xogħol għal ieħor biex jagħtu l-aħjar illu lilhom u dan huwa s-sabiħ li għandu dan il-pajjiż. Illi dan il-valur tal-familja, dan il-valur li rridu nagħmlu l-uliedna, rridu l-uliedna jkunu aħjar minna. Ħseb huwa xi ħaġa imprezzabbli. Imprezzabbli u fuq rridu nibnu, rridu nibnu fuq dak li hu l-pożittiv, dan hu żejt ta' dan il-pajjiż. Fiduċju se tiġi elett fl-24 ta' Mejju? Jekk ma tkunx ma jkollix fiduċja fija nifsien, ma sax nippretendi li jkollu fiduċja fija ħadd ieħor, iva fiduċjuż illi naturalment kollha kandidati. L-ewwel ħaġa rridu nġibu t-tielet siġġu. Għax rridu nħolqu l-vacancy. Aħjar ikolna tliet vacancies milli jkollna tnejn sewwa minn hemm rridu nibdew rridu nħolqu l-vacancy. U fiduċju siva li nkun wieħed minn dawk it-tlieta. Nawguralek Norman kif nawgura naturalment il-kandidati kollha fl-aħħar mill-aħħar ittagħtu servizz lill-pajjiżna. Grazzi ħafna mill-ġdid.